Wara jiem jaħrab lill-medja, il-Gvernatur tal-Bank Ċentrali kmieni filgħodu tfaċċa fil-binja tal-MFSA fl-Imrieħel. Iżda anke llum Edward Scicluna kompla jagħżel li jaħrab id-domandi tal-medja. Silenzju assolut mill-Gvernatur tal-Bank Ċentrali u ex-Ministru Laburista Edward Scicluna. Ebda kumment, ebda reazzjoni għall-akkużi serjissimi li qed jaffaċċja brabta mad-dil tal-isptarijiet. It-tnejn filgħodu l-Gvernatur tal-Bank Ċentrali kompla jaħrab lill-medja minkejja l-akkużi kriminali illi mistenni jaffaċċja fil-qorti il-ġimgħa d-dieħla. Prof Scicluna, għadek ma rreżenjajtx. Kellmek il-Prim Ministru? Kien fil-bidu tax-xahar ta' Mejju li jisem Edward Scicluna kien implikat fid-dil fraudolenti ta' 3 sptarijiet. B'Scicluna jkun akkużat li huwa wieħed mill-ogħla esponenti tal-Gvern illi kienu mdaħlin f'dan id-dil meta huwa kien responsabbli mill-finanzi. Bl-eks Ministru Laburista tiġi akkużat bi frodi flimkien ma' numru ta' esponenti Laburisti fosthom l-eks Prim Ministru Joseph Muscat u l-eks Deputat Prim Ministru Chris Fearn. Sa issa Edward Scicluna għadu ma lissinx kelma waħda dwar l-akkużi serji miġuba kontrih. B'Scicluna jaħrab għal kollox il-kameras u id-domandi tal-medja. Scicluna huwa mistenni jitressaq il-qorti fid-29 ta' Mejju flimkien mal-eks Deputat Prim Ministru Chris Fearn, propju l-għada li se jitressaq l-eks Prim Ministru Laburista Joseph Muscat. Xejn Riolo, Għall-Net News.